L-Aġenzija Kulturali tal-Belt Valletta bdiet tagħmel seminars apposta lir-Reġjun Xlokk u lir-Reġjun ta' Għawdex dan sabiex wieħed minnhom ikollu t-titlu ta' Belt Kapitali Ewropea għall-Kultura fl-2030. Għall-ewwel darba żewġ tibliet qed jikkontestaw għal dan it-titlu, il-Birgu u r-Rabat Għawdex. Fil-bidu ta' dan is-seminar, iċ-Chairman tal-Aġenzija Kulturali tal-Belt, Jason Mikallef, qal kif dan il-proċess il-postijiet imsemmija rridu jippreżentaw il-proposti tagħhom quddiem il-Kummissjoni Ewropea. Nejnu lil sħabna f'dar każ ta' Xlokk, allura li qed jirrappreżenta lil Kottonera u bliet oħrajn fin-naħa ta' Xlokk u lir-Reġjun ta' Għawdex biex iwasslu għal proċess ħalli jdaħlu l-bidbook tagħhom, ħalli jdaħlu dak kollu li jaħsbu illi huwa fl-aqwa interess taż-żewġ reġjuni rispettivi biex is-sena d-dieħla u ta' wara jibdew f'diskussjonijiet jilgħinu niżlin Brussell. Intqal kif il-Kummissjoni Ewropea se tkun qed tagħmel id-deċiżjoni finali lejn l-aħħar tal-2025. Mikallef semma kif dan it-titlu mhux se jkun dedikat biss lil Belt Magħżula iżda anke r-reġjun tal-madwar. Il-Ministru għall-Kultura José Herrera qal kif il-Valletta 2018 iġġenerat 650 miljun euro fl-ekonomija Maltija. Naturalment kienet allura idea tajba illi il-proċess sabiex nerġgħu napplikaw għal dan it-titlu jiġi koordinat minn fondazzjoni li qed tmexxi l-legat tal-aħħar darba. Għax naturalment matul is-snin ikunu ġabru l-esperjenza u jafu esattament fejn trid tasal.